test. L-odwa tajba mill-Knisja tal-Kapuċċini l-Furjana, natukom merħba. L-odwa tajba, Martin u Teresa Gawċi selmulkom u nilqawkom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa tal-Ħadd. Illum mill-Knisja tal-Kapuċċini l-Furjana, immexxija mill-Patrijiet Franġiskani Kapuċċini. Illum qed infakru Jum l-Immigranti u Refuġjati. Biċ-ċelebrant Reverendu Monsinjur Vigarju Joseph Gallia Kurmi, flimkien ma' Monsinjur Filip Kalleja, Patri Filip Kutajjar, Franġiskan Kapuċċin, Father Mark Kakija, Ġiżwita, Monsignor Charles Cordina, flimkien ukoll ma' Father Paul il-Surjani mill-Knisja Koptika. Il-kant li se nisimgħu se jkun taħt id-direzzjoni u mejjun u mmexxi mill-imġar Fall Group. Il-fqar huma dejjem magħna, fostna. Imsieken aħna jekk niġu wiċċ imwiċċ magħhom u ma nindunawx u ma ngħinuhomx bil-qalb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. F'dan il-jum tal-migranti u refuġjati fejn aħna niftakru mod speċjali f'dawn il-migranti u refuġjati li ningrazzjaw il-Alla li lilna l-koll ħalaqna ġbija tiegħu u rina kemm kull persuna hija għażiża quddiem Alla. U għalhekk hija ċelebrazzjoni tagħna l-kol kemm aħna bħala Knisja u bħala soċjetà wkoll illi niċċelebraw kemm aħna eżiż quddiem Alla u li narfu napprezzaw id-diversità li Alla stess ħalaq. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nis'al Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni
l-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla f'loli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missil li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missir. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrinna u tħenna lina. Xered dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedit tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħażin għal min iserraħ rasu minnu nnifsu jew minn dak li għandu l-ħsieb tal-ewwel qari. Qari bil-ktieb tal-profeta Amos. Dan jgħid il-mulej li jista' kollox. Ħażin għalihom dawk li f'Sion għandhom moħħhom mistrieħ, dawk li qalbhom qawwija fil-muntanja tas-Samarija. Fuq sodod tal-lavorju mimduda jitmattru fuq il-frix. U ħrief il-merħla jieklu, oġiela mill-istalla. Mal-arpa jqabblu lana, bħal David strumenti jivvintaw. L-imbit igelgruh bil-bwieq kbar u blifjen żjud jindilku. Bla xejn ma jsewdu qalbhom għall-qerda ta' Giuseppi. Għalhekk ikunu l-ewwel fost dawk li jittieħdu fl-eżilju u tintemm imbagħad l-għajta tal-imħejmin. Il-kelma tal-mulej. Għassal minn wieġbu faħħar roħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Faħħar roħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej li jerfa' lill-milwijin. Il-mulej li jħobb lill-ġusti. Il-mulej li jħares lill-barralin. Faħħar tiegħi il-mulej. Il-mulej jżomm lill-iltihim u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Faħħar tiegħi il-mulej. Ħsieb it-tieni qari. Jeħtieġ inżommu f'moħħna li rridu nirbħu l-ħajja ta' dejjem li għalija konna msejħin. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Int bniedem ta' Alla fittex li kollok il-ġustizzja, it-tiba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar u l-ħlewwa. Tqabad it-taqbida tajba tal-fidi, li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-isqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil-ħlejjaq kollha u quddiem Ġesu Kristu li xed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzu Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet li rċivejt u żomm ruħek bla teba u bla ħtija sal-jum id-dera
ta' Sidna Ġesu Kristu li jatjurija f'waqta. Dak li ju l-ħini u waħdu setani, il-sultan ta' Slatin u s-sid ta' Sidin li ju biss ma jmut qatt u jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq lejh. U li l-ebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt jista' jarah lilu ġieħu seta' għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Sidna Ġesu Kristu għat li kienani ftaqar minħabba fikom, sabiex intkom tistaw permezz tal-faqar tiegħu, tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Ikompli l-qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Farizej: mela kien hemm raġel qani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen li nagħtihu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda. Kien imur jixteħed ħdejn il-bib ta' daru biex xewqa li jixba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fid-dbatijiet ħorox fart li mwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lil Abraham b'Lażru fi ħdanu. U wolla leħnu u qallu: Missier Abraham, ikollu ħnina minni u ibgħat lil Lażru ibiltar f'seba' u fl-ilma ħajtaffili n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Iżda Abraham qallu: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru il-ħażin irċivih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed tbati. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missieri batu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli għamlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abraham: għandhom il-Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: le missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: jekk ma jisimgħux lill-Mosè u lill-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Din hi l-kelma tal-mulej. Tifki lilek.
Qalb il-ħidma vasta tal-Knisja f'Malta għar-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem sħiħ, żgur li tolqtok il-ħidma li ssir mal-migranti u refuġjati. Hija ħidma li ilha snin u li bdiet l-ewwel nett permezz tal-Kummissjoni Migranti ħafna drabi fis-Skiet u fil-Kwiet, imma b'mod effettiv. Nixtieq insemmi wkoll realtajiet oħra fil-Knisja li qed jaħdmu b'dedikazzjoni f'dan il-qasam bħalma huma l-Jesuit Refugee Service, il-Laboratorju tal-Paċi, il-Kapuċċini, diversi volontieri oħra. Nixtieq ngħid kemm dan kollu xogħol prezzjuż u importanti u kemm verament jesprimi dak li l-Knisja tfittex li tkun fil-qadi u fid-difiża ta' dawk li huma vulnerabbli u li qed ibatu. Qed niċċelebraw illum jum tal-migranti u refuġjati. Papa Franġisku ħareġ messaġġ għal dan il-jum, messaġġ li jesprimi b'mod tajjeb ħafna l-ispirazzjoni li tmexxi tant nies biex jagħtu sehemhom f'dan il-qasam. U l-qofol ta' dan il-messaġġ li jien nixtieq inwassal illum. Il-Papa jgħid kif qalb il-globalizzazzjoni tal-indifferenza li teżisti llum, il-migranti, il-refuġjati, il-persuni maqluwejn minn għeruqhom u l-vittmi tat traffikar saru emblemi ta' esklużjoni. Minn barra id-batija li għaddu minna minħabba l-qagħda imwera tagħhom, in-nies bistħares bikraħ lejhom. Dan huwa allarmanti għax ikompli witti triq ta' kultura li tarmi lill-bniedem. L-istorja kif żviluppat l-aħħar snin qed toħroġ fil-beraħ il-biżgħat tagħna. Aħna għandna it-tendenza li nibżgħu minn dawk li ma nafuhomx. Nibżgħu għax ma nafux isarfu u nibżgħu li jkunu qrib wisq tagħna. Għalhekk meta r-refuġjati jiġu jfittxu l-kenn u s-sigurtà u ġejjini aħjar kultant jaqbadna l-biża'. Il-problema mhijiex għax aħna jkollna l-biża' u d-dubji. Il-problema tkun meta dawn jikkondizzjonawna b'mod li jagħmluna magħluqin, intolleranti u kultant razzisti u dan juri ruħu fi kliemna fl-attitudni tagħna u fil-kummenti tagħna. Kif kien qal b'mod ċar is-Sinodu Djoċeżan ta' Malta 16 sena ilu messaġġ ċar indirizzat lilna l-Maltin, ir-razziżmu u struttura tad-dnub li jikkontradixxi il-ħolqien tagħna il-koll indaqs fi ġbija tal-ħallieq. Aħna il-koll ġbija tal-Alla tal-ima kulur jew razza aħna. Il-modrija u l-imħabba lejn dawk vulnerabbli toħroġ fil-beraħ minn aħna l-umanità tagħna. Fi kliem Papa Franġisku, il-modrija tmiss l-iktar kordi sensittivi tal-umanità tagħna, mod li tnissel fina ħerqa biex inkunu proxmu għal dawk kollha li aħna naraw f'diffikultà. Kif jallimna Ġesu, nuru modrija meta narfu d-batija ta' ħaddieħor u nieħdu azzjoni biex indewwu, infejqu u nsalvaw. Li aħna niftħu lilna nfusna l-oħrajn ma jfaqqarniex, anzi jagħmilna iżjed onja u ikabbar l-umanità tagħna. Irridu naħdmu biex ħadd ma jkun eskluż f'dinja li kultant hi elitista u krudili ma l-esklużi. Papa Franġisku jispjega kif dawk li jħallsu l-prezz huma dejjem iż-żgħar u dawk l-iktar vulnerabbli. Dawk li bħal Lazzru kif rajna fl-Evanġelu tal-lum ma jitħallewx joqogħdu mal-mejda u jkollhom biss ifittxu l-frak tal-ikla li jaqa' minn fuq il-mejda. Ebda persuna m'għandha tispiċċa fl-iskart tal-istorja. Żvilupp li joħloq esklużjoni jagħmel lil-onja aktar onja
u l-fqar aktar fqar. Żvilupp li jirrispetta id-dinjità tal-bniedem ifittex li jinkludi mhux jeskludi u jieħu ħsieb ukoll il-ġenerazzjonijiet futuri. Kien Ġesu stess li qal, dak kollu li għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U qal ukoll dak kollu li ma għamiltux mal-iżgħar fost dawn ħuti ma għamiltuhx miegħi. Ġesu qal dan il-kliem wara li fisser il-ħidma ta' għajnuna ma' minnu fil-bżonn. U tagħna lista sħiħa fosthom kont barrani u l-qajtuni. L-appell tiegħi hu biex aħna ma niċċensurawx dan il-kliem ta' Ġesu b'mod li nitkellmu u ngħixu qisu qatt ma qalu. Ġesu jitlobna biex ma nċedux għal-loġika tant komuni fid-dinja li tiġġustifika l-inġustizzji mal-oħrajn biex ingawdi jien u dawk qrib tiegħi, bir-raġunament l-ewwel jien u l-interessi tiegħi u jekk jibqa' xi ħaġa tmur għall-oħrajn. Ġesu jitlobna biex naħdmu ħalli nelbu l-ispirtu individwalista li ħallina indifferenti għall-proxmu tagħna u li iġanna nħarsu leħ biss b'termini ta' flus ta' kemm se ndaħlu minn fuq daru. Papa Franġisku jfakkarna fiċ-ċentru ta' kull attività politika, kull programm, kull azzjoni pastorali irridu nqedu dejjem il-bniedem bil-bosta aspetti tiegħu, inkluża id-dimensjoni spiritwali. U dan japplika l-bnedmin kollha. L-ugwaljanza fundamentali tagħhom trid tkun magħrufa. Minn dan joħroġ li żvilupp ma jistax ikun ristrett għad tkabbir ekonomiku waħdu. Biex ikun awtentiku irid joħsib kollox, irid jgħin l-iżvilupp ta' kull bniedem u tal-bniedem sħiħ. Dawk li qed ifittxu l-ken, speċjalment dawk li huma l-iktar vulnerabbli, għandhom jgħinuna naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Permezz tagħhom il-mulej qed isejħilna għall-konverżjoni biex ninħelsu mill-esklusività, mill-indifferenza u mill-kultura li tarmi. Il-mulej jistedinna biex inħaddnu il-ħajja nisranija tagħna b'mod sħiħ u biex nikkontribwixxu kulħadd skont il-vokazzjoni proprja tiegħu jew tagħha għal bini ta' dinja li tkun dejjem aktar skont il-pjan ta' Alla. Għal dan se nitolbu f'dil qudiesa llum u nitolbu biex il-mulej dejjem idawwalna ħalli dak li nagħmlu ikun ispirat minnu, ikun magħmul għall glorja tiegħu, bl-ispirtu tiegħu u għal ġid tal-oħrajn, speċjalment dawk li huma l-iktar vulnerabbli. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżem is-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wied skont il-kotba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem.
u fl-Ispirtu Santu mlejlijat il-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li jumu weġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U li Ġesu kontint fil-parabola li jett jekk ma jisimawx il-Mosè u l-profeti anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu u għalhekk flimkien nitolbuk u li Ġesu għejna bil-grazzja tiegħek. biex inneħħu l-biża' minn moħħna u minn qalbna sabiex nagħlqu l-uliedek kollha bħal laħwa. Muli Ġesu għejna bil-grazzja tiegħek. Sabiex nilqgħu l-immigrant u r-refuġjat ferħ u ġenerożità u ngħinuhom dak kollu li għandhom bżonn. Muli Ġesu għejna bil-grazzja tiegħek. Sabiex nagħtu xhieda ta' mħabbtek l-bnedmin kollha u sabiex nafu li dak li jġibu magħhom bħala rigal minn għandek. Muli Ġesu għejna bil-grazzja tiegħek. That we may seek a world where no one is forced to leave their home and where all can live in freedom, dignity and peace. We pray the Lord. Muli Ġesu għejna bil-grazzja tiegħek. For all the men, women, and children who have died after leaving their homelands in search of a better life, we pray the Lord. Muli Ġesu għejna bil-grazzja tiegħek. Muli Alla tagħna il-qalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Wara dawk it-talbiet fisem il-niġema, illum fjum l-immigranti u refuġjati wasalna l-ħin tal-offertorju. Is-sagrifiċċju tal-Quddisa huwa l-ogħla talba. Fija tidher bil-kbir il-ħnina tal-Alla missirna għalina. Xejn ma qis li aħna bnedmin dgħajfa u midinbin kbar. Il-missier tagħna tas-sema xejn ma jqis li l-fqar huma l-mimmi ta' għajnejh u jrid ukoll li jkun huma il-frott ta' ħidmietna. U għalhekk jilqa' l-offerti f'qajrin tagħna tal-ħobs u l-inbit, iberikhom u jseddaqhom bil-preżenza ta' ibnu għalina ħalli aħna nkunu offerta għall-oħrajn.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna lajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna l-fuq, niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fiħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna libnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir inkantawlek. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
urroddu lek ħajra xoċbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Tars, mal-Isqof Ġewl qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-eżis mejtin tagħna. Fosthom ħafna rifuġjati li anki mietu fuq il-baħar u li mietu fostna. Daħħalhom qudiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħena lina l-kol nitolbuk. Għatrilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dobietna bħalma naħfru minn oħati għalina, la daħanniex fi tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. U din il-paċi mill-Vigarju ġew Galja Kurmi ngħaddu għalilkom eżis telespettaturi li qed issegwu u tassistu għal din il-quddiesa permezz tat-televiżjoni. Il-paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ġisem u d-dem ta' Kristu ħasumi għal-ħajja ta' dejjem amen. Kristu ma jisitx il-ġid tad-dinja, ma jkundannax lil min jaħdem u jirsisti ħalli jtejjeb il-qada tiegħu b'ġustizzja. Iżda msiken aħna jekk nitilfu s-sens ta' qies u qalbu. Kristu joħodha ma' min jagħmel Alla tiegħu l-ġid li jkollu, jew war li jista' jkollu. Iwissina biex ma nintrebħux mitlellix ta' din id-dinja li żiffarih ittajjarulna kollu kemmu minn idejna. Imsieken aħna jekk impoġġu l-flus, il-karriera, id-dar, jew xi persuna oħra fl-ewwel post bħala għan ta' ħajjitna.
kemm kienet qawwija twissija tal-Vigarju, noqogħdu attenti li ma niċċensurawx il-kliem ta' Kristu. Il-fqar huma dejjem fostna. Il-fqar jistgħu jkunu fi djarna, fuq l-għadba tagħna, fuq il-post tax-xogħol, fil-karozzi tal-linja, ħdejn il-baħar. Il-fqar huma l-mimmi ta' għajnejn Alla. Jeħtieġ nindukrawhom bħalma nindukraw lilna nfusna. Għax kull ma tagħmel mal-iżgħar fost ħuti tkunu miegħi tagħmluh. Din il-quddisa li nwaslulkom hija mill-Knisja tal-Kapuċċini l-Furjana. Il-lejla fis-6 se jkun hawn Rużarju Litanja ta' San Mikiel u fis-6:30 Monsignur Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra quddisa. U wara nistgħu nitilgħu fuq fil-kunvent fejn jingħad li saru deriet ta' San Mikiel l-Fra Adrianu li nis-sena qed jiġi ċċelebrat u nfakkar l-400 sena mill-mewt tiegħu. Min ikun jista' jiġi għal din il-quddisa fis-6:30 mill-Eċċellenza tiegħu Monsignur Arċisqof Charles Xikluna u nkunu nistgħu wkoll naraw il-kamra fuq. Din il-Knisja qiegħda l-Furjana bis-swit il-Poliklinika tal-Furjana. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema jġeddidna fir-ruħu l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek il-waħdini fid-batijietu aħna unxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Bil-barka ta' Reverendu Monsignor Vigarju Joseph Gallia Kurmi u blinnu sabiħ mill-imġar Folk Group intemmu din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa tal-Ħadd mill-Knisja tal-Kapuċċini l-Furjana f'jum l-immigranti u refuġjati. Aħna Martinu Teresa Gawċi flimkien ma' direttur Stefan Bonanno u diriġenti kollha tal-PBS, l-operators u t-tekniċi nixtiequlkom il-jum tal-Ħadd tajjeb.